Wara l-attakki tal-11 ta' Settembru bħal wara kull traġedja jew bidu ta' gwerra, bis-sentiment patriottiku Bush kiseb appoġġ akbar. U ħataf ix-xoqaf moxta biex iħarrax ċertu politika. Waqaf id-Department of Homeland Security, l-akbar tibdil fl-istruttura tal-gvern f'din l-era. Approva l-Patriotic Act u ħoloq l-Aġenzija Sigreta National Security Agency. Bush waħħal fl-Al-Qaida u offra $25 miljun lil min itih lil Bin Laden ħaj jew mejjed. Bin Laden kien ilu 5 snin jeddet. Kien ikkundanna l-preżenza Amerikana fl-Arabja Sawdita, ir-relazzjoni bejn Iżrael u l-Amerikani li ħabba fiha l-Palestinjani jibqgħu ibatu u s-sanzjonijiet kontra l-Iraq. Bin Laden kien anke ħeġġeġ lill-Musulmani għal gwerra qaddisa kontra l-Istati Uniti. Minħabba l-intqal li Bin Laden kien moħbi fl-Afganistan, l-Amerikani bdew jibbombardjaw il-pajjiż. Operazzjonijiet bħal fuq Tora Bora u snin wara Operation Mountain Storm. Iżda Bin Laden baqa' ħaj u maħrub. Għal snin twal kien hemm konfużjoni, qalu li kien l-Afganistan, il-Pakistan li kienu kważi qabduh anke li miet b'marda. Kellhom jgħaddu 10 snin biex Barack Obama joħroġ jgħid li l-wiċċ tat-terrorizmu kien instab u nqatel. Fil-waqt li bil-qtil ta' Bin Laden il-Gvern Amerikan rebaħ il-famuża gwerra ta' Bush kontra t-terrorizmu, ħafna Amerikani jgħidu mhux biss li t-teddida ta' magħhom iżda li tilfu wkoll libertajiet u drittijiet li kellhom qabel.